Hekk kif issa għadda żmien tal-festi u kulħadd jerġa' lura r-rutina normali tax-xogħol, jibdew isiru l-bilanċi ta' dak kollu li jkun seħħ fil-ġranet tal-festi. Minkejja li jkunu ħafna dawk li qattaw il-jili twal jiddevertu fl-okkażjoni tal-miliet u tal-ewwel tas-sena, fortunatament ma kellna l-ebda inċident gravi. Jidher li l-ħafna appelli li jsiru fil-ġranet ta' qabel il-festi qed iħallu l-effett meħtieġ huma ħafna aktar dawk li qed jużaw il-prudenza. Tul il-ġranet kollha saru bosta kontrolli mis-sezzjoni tat-Traffiku tal-Pulizija bil-għan li tkun assigurata l-prudenza fit-toroq tagħna ħalli bekk jiġu evitati inċidenti li jtapnu żbuħija ta' dawn il-ġranet. F'Malta nhar l-ewwel jum tas-sena saru kontrolli fuq 560 vettura f'Baħar iċ-Ċaq, Birgirkara, Burmarrat, il-Mellieħa, l-Imġar, in-Naxxar, San Pawli l-Baħar, il-Kappara, Ħallija, Pembroke, l-Imsida, San Ġiljan, Ħall-Qormi, Marsa Skala, Ħal-Tarxin, iż-Żejtun, Ħalluqa, il-Gudja, il-Florjana u Paċevil fost l-oħrajn. F'dawn il-kontrolli 3 persuni instab li kienu qed jagħmlu użu minn vettura taħt l-effett tal-alkoħol fl-aħħar lejl tas-sena u fis-sigħat bikrin tas-sena l-ġdida. F'Għawdex ukoll saru kontrolli mill-Pulizija tad-Distrett f'diversi lokalitajiet fosthom fix-Xewkija, in-Nadur u fir-Raba' Għawdex. Waqt dawn il-kontrolli kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex tħarku diversi persuni minħabba ksur ta' regolamenti ta' traffiku, fosthom sewqan mingħajr liċenzja personali, sewqan mingħajr polza ta' assikurazzjoni valida, sewqan veloċità eċċessiva u sewqan b'tobija żejda ta' passiġġieri. F'Malta nstabet ukoll vettura li kienet qed tinstaq b'numri ta' reġistrazzjoni folozz.